Bieraħ għal-ħabta ta' 7:15, 7:30, konna informati b'xi ħaġa li ovvjament tieħu qata x'in tismaħħa. Għaliex konna informati b'ajruplan possibilment sospettuż, jew nkella b'operazzjoni sospettuża fuqu, li ma kienx hemm aktar informazzjoni f'dak il-ħin, illi ma kienx fl-ebda ħin sabiex nagħmilha ċara, fl-ebda ħin ma kien fil-Flight Information Zone Malti jew inkella kien qiegħed jitkellem mal-Air Traffic Control Malti. Iżda ġejna informati li dak l-ajruplan għadda minn fuq sħallija, dawwar il-parti tan-naħa ta' Sardenja u reġa' kienet jirritorna lura lejna tieni mill-baħar tista' tgħid fuq il-baħar ta' bejn Malta u Sqallija. Wara ġejna notifikati b'dak il-naw ovvjament dak il-ħin daħlu protokolli ta' sigurtà illi hemm fis-seħħ. Wara ma riżultax illi kien hemm il-bżonn illi kompli jeskala il-protokolli ta' sigurtà illi għandna fil-pajjiż, iżda ovvjament kellek numru ta' persuni on alert illi ovvjament daħlet l-ewwel parti ta' dak il-protokoll on alert sabiex isegwu ta' x'ser jiġri minn dal-ajruplan. Però dak l-ajruplan qatt ma daħal fil-Flight Information Zone Malti, jew inkella qatt ma kien f'korrespondenza anka mal-Air Traffic Control Malti. Wara dak l-ajruplan, wara li kien telaq minn Ateni b'direzzjoni New York, ir-riżulta li niżel lura fl-ajruport ta' Ateni mbagħad ovvjament ma jkollix iktar informazzjoni f'dak ir-rigward.